Kuntrarju għax-xejriet li kellna f'dawn l-aħħar 10 snin, l-2019 ma tantx qed tkun pożittiva fejn jidħol it-turiżmu. L-aħħar ċifri tal-NSO juru li f'6 xhur kien hemm tnaqqis meta mqabbel mas-sena 2018. Fil-fatt, is-sena li għaddiet fl-ewwel 6 xhur kien hemm aktar minn 954,000 persuna li bbukjaw lukandi jew guest houses f'pajjiżna. Fil-waqt li din is-sena, dan in-numru niżel għal 947,000. Dan in-numru jinkludi turisti li raqdu f'hostels u lukandi minn 2 stilel sa 5 stilel. Anke meta tanalizza li l-għawdex waħdu tidher xejra pjuttost negattiva. Meta fl-2018 kien hemm 44,615 persuna li raqdu f'lukandi, din is-sena n-numru ta' turisti niżel għal 43,000 dejjem fl-ewwel 6 xhur tas-sena. Iċ-ċifri tal-NSO juru li t-turisti qed jażlu anqas il-lukandi ta' 5 stilel u jmorru aktar fuq lukandi ta' 4 silel. Qed jonqos ukoll l-ammont ta' iljieli li qattaw f'pajjiżna fejn il-medja issa tinsab taħt il-5 iljieli. Indikazzjoni ċara li t-turisti qed imorru għal vaganzi iqsar bil-ħsieb li jonfqu anqas.